Mal-40,000 ħaddiem huma impjegati f'negozji tal-familja. Dawn l-intrapriżi ammontaw għal madwar 75% tan-negozji kollha Maltin. Fil-jum ta' tnejn ingħata bidu għal proċess ta' konsultazzjoni pubblika sabiex jitnieda l-abbozz ta' liġi magħruf bħala l-att dwar in-negozju tal-familja. Il-Gvern għandu l-mandat elettorali sabiex idaħħal din il-liġi blan li jippromovi dawn in-negozji u jħaffef it-trasferiment tagħhom bejn il-membri tal-familja. Dan kollu tisir biex niffaċilitaw il-negozju tal-familji biex naraw illi kif għedna qabel l-elezzjoni li għaddiet nagħtu saħħa lill-negozju tal-familja u lill-familji fin-negozju u mhux inxekkluhom imma nħalluhom jaħdmu. Il-Ministru Chris Cardona sostna li l-liġijiet preżenti ma jagħmlux ġustizzja ma' dawn in-negozji u għalhekk il-Gvern qed jaħdem sabiex ikun trasparenti u ġust. Il-proċess konsultattiv jintemm fit-12 ta' Awwissu. L-iskop huwa li jinħareġ abbozz ta' liġi li jwassal għal liġi li tiżgura li jinħolqu inċentivi għan-negozji tal-familji. La darba jinħareġ l-abbozz jinfetaħ proċess ta' dialogu pubbliku sabiex jiġi żgurat li titnaqqas il-burokrazija u jiġi żgurat l-involviment sħiħ tal-partijiet interessati.